Is-Sibt ta' 12 ġimgħa matul is-sena, sena 1. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew, kapitlu 8, versi minn 5 sa 17. Daħal Kafarnaum u ressaq fuq wieħed ċenturjum jitolbu bil-ħerqa u jgħidlu: Sinjur, id-dar għandi l-qaddej mixħud, mifluġ u batut wisq. Qallu Ġesu: Niġi jien infejqu. Sinjur, qallu ċ-ċenturjum, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda int għid kelma biss u l-qaddej tiegħi jfieq. Għax jien ukoll bniedem taħt is-seta ta' ħaddieħor u jien stess għandi soldati taħti, lil wieħed ngħidlu mur u jmur, lil ieħor ngħidlu ejja u jiġi, u lil issir tiegħi ngħidlu għamel dan u jagħmlu. Ġesu baqa' mistaġeb meta sema dan u qal lil dawk li kienu miexja warajh: Tassew ngħidilkom, f'ħadd minn Iżrael ma sibt fidi bħal din. Jiena ngħidilkom li għad jiġu ħafna mill-Lvant u mill-Punent u joqogħdu fuq il-mejda ma' Abram u ma' Iżak u ma' Ġakob fis-saltna ta' Smewiet, waqt li dawk li twildu fis-saltna jitkeċċew il-barra fid-dlam. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-teżżiż ta' snien. Imbagħad Ġesu qal liċ-ċenturjum: Mur, ħajsirlek kif emmint. U l-qaddej fieq dak il-ħin stess. Ġesu mar fid-dar ta' Pietru u ra li jom il-mara ta' Pietru kienet mixħuta bid-deni. Messila ida u d-deni ħallija, imbagħad qamet u bdiet isservih. Fil-għaxija mbagħad ġibulu qudiemu bosta li kienu maħkuma mix-xitan u bil-kelma tiegħu keċċa l-ispirti u fejja il-morda kollha. Biex hekk seħħ dak li kien ingħad permezz tal-profeta Iżajija meta qal: U ħa il-mart tagħna u refa l-uġieħ tagħna. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Fi żmien Ġesu, il-Lut kienu jobodu lir-Rumani għax dawn kienu jirrappreżentaw dak kollu li kien kultrarju għalihom, inkluż id-dominazzjoni barranija u t-twemmin u l-pratiċi pagani. Għaliex mela Ġesu mhux biss laqa' tajjeb lil dan iċ-ċenturjum imma wkoll faħru u żammu b'mudell ta' fidi u fiduċja falla. Fid-dinja Rumana, il-pożizzjoni ta' ċenturjum kienet importanti ħafna. Kien uffiċjal responsabbli minn 100 soldat. F'ċertu sens kien is-sinsla tal-armata Rumana, is-siment li kien iżomm l-armata flimkien. Iċ-ċenturjum li resaq lejn Ġesu ma kienx biss kuraġġuż kif kienet titlob il-pożizzjoni tiegħu, imma kien ukoll mimli bil-fidi u rriskja iż-żeblieħ ta' sħabu billi mar ifittex l-għajnuna mingħand għalliem mill-Galilija kif ukoll inkejja min-naħa tal-Lut. Madankollu u resaq lejn Ġesu bil-konfidenza u bl-umiltà. Kien bniedem straordinarju għax kien iħobb lill-iskjav tiegħu. Fid-dinja Rumana l-iskjavi kienu trattati bħala annimali aktar milli bħala bnedmin. Iċ-ċenturjum kien ukoll bniedem straordinarju ta' fidi kbira. U rrid lil Ġesu ifejjaq lil qaddej għażiż tiegħu. Ġesu ifaħru għal fidi tiegħu
u minnu fih ifejjaqlu l-qaddej kif xtaq. Inti lest li ssofri s-sebliħ tal-oħrajn fil-prattika tal-fidi tiegħek? U meta jkollok bżonn l-għajnuna, tersaq lejn il-mulej Ġesu bil-fidi li jistenna minna? Missier tas-sema, inti bat lil-libnek biex aħna nistgħu nkunu meħlusa mit-tiranija tad-dnub u l-mewt. Kabbar il-fidi tiegħi fil-qawwa ta' kemmtek lis-salvani u għatini l-libertà li nħobb u nservi lill-oħrajn ġenerożità u ħniena kif ħabbejtni int. Amen.